tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U għatta karita kbira dan li qed nagħmlu llum fil-kappella straordinarjament sabiħa ta' dan iċ-ċimiterju ta' Santa Maria Addolorata. Nixtieq nirringrazzjak ħafna, Sur Ministru, ta' dak kollu li sar biex jitnattaf l-ambjent tal-madwar biex titħejja din il-kappella għal din iċ-ċelebrazzjoni. Nitolbu għall-irwieħ kollha ta' ħutna il-mejtin mitfunin hawnhekk u fiċ-ċimiterji kollha tal-Gżejjer tagħna għall-mejtin kollha tad-dinja kollha. Dan il-jum solenni li fih niftakru fil-misteru tal-mewt mingħajr ma ninsew qatt il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet li jitfa' dawl jagħtina tama u wkoll fejqan għall-memorji tagħna. Ħuti jew narfu ħtijietna ħalli nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-mewt u l-qawmien mill-imwiet tal-Mulej Ġesu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirijiet. Tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Fit-tiba tiegħek Mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddija kollha tiegħek għall-ħajja. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb wieġeb u qal: kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronż, jew b'xafra tal-ħadid u b'milli taċ-ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum u wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara lill-Alla. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-Mulej. Nemmen li qed nara tiba tal-Mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara tiba tal-Mulej fart il-ħajjin. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-Mulej u l-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer?
Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu, jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Nqumu bil-wieqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Dini ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ġesu qal lin-nies, daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħatni. Issa r-rieda ta' min bagħatni hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani. Iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dini ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Ġesu fil-Vanġelu li għadna kemm smajna jitkellem dwar il-qofol tal-missjoni tiegħu. Jiena nżilt mis-sema. Aħna niċċelebraw dan l-avveniment b'ferħ kbir nhar il-Milied. Niċċelebraw ħtmien wara meta nfakru li l-isem li ħal-mulej u jinżel mis-sema huwa doppju. Jexua, Alla jsalva, u Emmanuel, Alla magħna. Jiena nżilt mis-sema. Mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min bagħatni. Il-mulej Alla bagħat lill-ibnu missjoni speċjali li Ġesu jsejħilha ir-rieda ta' min bagħatni, ir-rieda tal-missier. U jispjega fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan li għadna kemm smajna
silta qasira minnu, x'inhi din ir-rieda. Ir-rieda ta' minn batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani. Iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. U jerġa' jinsisti Ġesu, din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara li libenu jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din ir-rieda ċara tal-missier hija dik li tagħti toma differenti l-ħajja tagħna. Il-ħajja hija sabiħa xi għażiża u prezzjuża. Il-festa tal-lum m'għandix tkun festa li issewdilna qalbna għaliex mal-mewt jispiċċa kollox, imma tfakkarna fix-xirka li taqqadna aħna uħutna li jagħmlu l-pass qabilna. Taqqadna l-koll din ir-rieda tal-missier li ma jintilef xejn minn dik il-komunità li wafda fidej liben, mhux biss ma jintilef xejn, imma li kulħadd iduq il-benna tal-ħajja ta' dejjem. Ħajja li aħna ma nafux nispjegawha, x'aħna l-kategoriji tagħna huma tal-ispazju tal-ħin. U taqadna lura fidi li hija bbażata fuq il-kelma ta' Ġesu. Imma mhux biss il-kelma tiegħu. Għalina li niċċelebraw fer kbir l-inżul tiegħu fostna fil-miliet. Huwa importanti wkoll il-moment tal-għajt il-kbir u l-ġimgħa l-kbira u l-għajt il-kbir, fejn aħna niċċelebraw il-passaġġ tiegħu, Pasħa hekk tfisser, din il-passaġġ tal-mulej mill-mewt tal-ħajja. Miet tassew imma rxoxta. San Pawl missierna jgħidilna jekk dan huwa kollu gideb, allura aħna msieken tassew. Imma l-imħabba ta' Alla turi l-qawwa tagħha mhux biss fil-ħniena li juri magħna l-ħin kollu, imma bl-ikbar ħniena li juri maħutna l-mejtin, bil-qawmien li jagħtihom, bil-ħajja ta' dejjem li bihom jannaqu. Aħna llum immorru fuq l-oqbra tal-iżis tagħna u fil-ġimgħat li ġejjin fix-xahar ta' Novembru, u aħna nqimu l-fdalijiet tagħhom, il-fostqa li ħallew hawnhekk, li nafu li titmermer u tispiċċa. Imma aħna nemnu wkoll għalkemm inqimu dawn il-fdalijiet li hemm il-ħajja ta' dejjem tistenna lilhom u lilna. Jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hija l-fidi li tiġborna hawnhekk illum. Din il-fidi li ġanna napprezzaw li l-ftit jiem li għandna hawnhekk huma tassew jiem prezzjożissimi. Iżjed ma nemnu fil-ħajja ta' dejjem, iżjed ikonna kuraġġ ingawdu ħajjitna fuq l-art billi niddedikawha wkoll għal ġid ta' ħaddieħor. San George Preka kien iħobb iġib id-dixxipli tiegħu hawnhekk, ftit qabel ma jsiru soċi, u kien jgħidilhom se noħodkom il-villa. Kien mod konkret biex hu jgħidilhom li l-missjoni li għalmu lill-poplu li hu xtaq jafdalhom flimkien miegħu kienet missjoni biex il-ħajja fuq l-art tkun sabiħa għaliex għandha perspettiva wiesa dik tal-ħajja ta' dejjem. Hawnhekk huwa post fejn kulħadd
huwa verament l-istess. Isqof, saċerdot, president, imħallef, ħaddiem, professjonist. Hawnhekk l-umanità issir ħaġa waħda. Hawnhekk taqadna t-tama. Ma jkissirniex id-disperazzjoni tad-dulur. Hawnhekk taqadna t-tama. It-tama lis-salib tal-mulej huwa salib rebbieħ. Għax kif turi din il-vetrata straordinarja ta' wara l-artal. Hemm enerġija tal-qawmien li kapaċi titrasforma il-mewt f'ħajja. Nemmen li għat nara tjiba tal-mulej fart il-ħajjin. Ekk għadna fis-salm responsorjali llum. Ekk stqar Ġobb meta tkellem fuq id-difensur tiegħu. Jiena naf li d-difensur tiegħi ħaj. U fl-aħħar fuq it-trap iqum. Wara li jintemm ġildi, għodni bla laħam nara lill-Alla. Lilu naraħ bħabib tiegħi. Kemm hi ħaġa sabiħa din. Li aħna jkollna din it-tama li wara l-mewt qatt nilmħu lil-mulej bħabib tagħna. Kemm huma kliem ta' faraġġ. Il-mulej mhuwiex kontrina. Mhux qiegħed hemm jases biex jikkundannana jew ikissirna. Din it-tama li tferraħ lilna illum u tagħtina wkoll faraġġ fid-dulur tal-firda mill-eżistana li mietu. Huma raw il-mulej u sabu ħabib. Aħna wkoll jalla ngħaddu mill-istess triq, veru maħniex maġlin ħadd minna, imma jasal u nsibu għax din il-fidi tagħna lill-mulej ħabib tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Ħuti eżis, imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem u kullimkien is-sejħa tiegħek biex ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta avdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-sliem fost il-popli kollha sakemm ninġabru miegħek f'Ġerusalemm tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet iebsa biex jaqdu id-tbatija tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u iż-żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll li mqanqlin mit-tama tal-ħajja ta' dejjem inġbarna biex nitolbu għal ħutna mejtin biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art
inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna, ilqa' dawn it-talbit tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu bissu dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għall-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħnina tiegħu u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inordulek ħajr bi Kristu Sidna. Bifeġġet għalina t-tama tal-qawmin għallena, ek li aħna għat li mniktin għax nafu li għanna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel, u mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja lina amara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni ma' dominazzjonijiet,
Maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Veni sunt celi et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u ħalu. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u ħal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-sokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Dona nobis pacem. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifeha. Sanctis nuis in aeternum, quia pius est. Requiem aeterna dona eis Domine, et lux perpetua lucea eis. Cum sanctis nuis in aeternum, quia pius est.
Issa wara talba ta' wara tarbin, Monsignor Ġisuf se jistedinna biex nġeddu t-talb tagħna u nġeddu anke fit-tama tal-ħajja ta' dejjem u noħorġu proċessjonalment dawra qasira mal-kappella biex Monsignor Ġisuf ibierek l-oqbra f'dan iċ-ċimiterju. Se nimxu b'dan il-mod, jimxu l-ewwel l-abbatini, imbagħad il-saċerdoti, l-arċisqof, il-kor u l-bqija tal-ġemgħa nimxu wara. Mbagħad nerġgħu nidħlu fil-kappella għall konklużjoni tal-quddiesa. Nitolbu. Għati mulej id-dawl u s-slim li l-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għal-jom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għajt. Bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna fl-imkien il-misteri qaddisa u tlabna lil mulej biex jidaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena d-dawl u s-slim il-ħutna kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmien mill-imwiet sejrin imbirku l-oqbra ta' ħutna li jinsabu midfunin f'dan iċ-ċimiterju. Jistennew il-miġja tal-mulej fil-glorja biex miegħu inqumu libsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Secundum mania misericordiam tuam. Et secundum multitudine miserationem tuarum, dele inquitatem mea.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti taħkem fuq il-ħajjin u l-mejtin u tħenn għal kulħadd. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex dawk li għal-jom qegħdin nitolbu jiksbu mit-tjieba u l-ħina tiegħek il-mafra ta' dnubietom ħalli jitennew bik u jfaħruk għal dejjem bi Kristu Sidna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla ta' kull faraġġ li btiba la tarf ħalaq il-bniedem u bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet nissa li t-tama tal-qawmin f'dawk li jemnu. Amen. Lilna li għadna hawn jaffrinna dnubietna u jilqa l-mejtin kollha fid-dawl u sliem. Jatina l-ħajja tal-għena bla tmiem ma' Kristu li nemnu li qam tassew mill-imwiet. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.